Il-mistoqsija għaliex hawn minnu reżiljenti u minn le. Dak li ħaddiskutu llum. X'inhi reżiljenza, Ron? Mela, reżiljenza hija l-kapaċità tal-bniedem, tal-individwu li kemm jadatta kif ukoll jirkupra meta jkun għaddej jew meta jkun għadda minn xi avveniment diffiċli fil-ħajja tiegħu. Tista' tkun xi trauma, xi traċedja. Fi dik hija reżiljenza li l-bniedem b'xi mod jew ieħor isib fih innifsu dik il-kapaċità li qisu jerġa' jirkupra, jerġa' lura għal tip ta' ħajja li ovvjament ħatkun tip ta' ħajja li lilu ħatejnu jimxi l-qoddim. Isabel, naħsebek għaw xi ħadd li sejt li reżiljenti jew eżempju ta' reżiljenza u inti x'taħseb x'in reżiljenza? Jiena fl-opinjoni tiegħi nitkellem sewwa jien ir-reżiljenza tagħtili naħseb il-ħajja stess. Fis-sens fil-ħajja niltaqgħu ma' ħafna speċi li ħanitkellem fuq wadbitni ħafna kemm il-darba mal-art. U kull darba li qomt dejjem inħossni li żidt l-istamina u żidt l-reżiljenza tiegħi. Iktar ma kont mal-art u iktar sibt is-saħħa biex inqum, iktar inħossni żidt fir-reżiljenza u kont kapaċi niġġielet kontra l-kurrent. Però r-reżiljenza hija xi ħaġa titweled biha, tkun reżiljenti ħadd titweled biha u titweled biha u tiskopriha matul iż-żmien jew l-affarijiet kif taġint matul il-ħajja dak li għamlek reżiljenti hawn. Naħseb jiena l-ħajja waħda u naħseb hija kombinazzjoni fil-verità ta' kemm fatturi ġenetiċi u bioloġiċi. Fil-fatt ir-riċerka turi li fejn jidħol l-element il-kunċett ta' reżiljenza persuni li huma ġenetikament predisposti li jiżviluppaw pereżempju ċertu tip ta' diffikultajiet emozzjonali bħal ngħidu aħna l-ansjetà jew id-depressjoni, isuma fejt li jintirtu biex ngħidu hekk. Allura ovvjament meta persuna jgħaddi minn sitwazzjoni diffiċli fil-ħajja tiegħu, hemm ċans li forsi minn punto di vista ta' ġenetika il-kompożizzjoni ġenetika tiegħu il-persuna ma tkunx qed tgħinhom daqshekk biex jirkupraw minn dawk l-avvenimenti. Però m'għandniex il-ġenetika biss. Għandna ovvjament l-ambjent, hemm ħafna influenzi fl-ambjent li jiddeterminaw persuna jiżviluppax din ir-reżiljenza jew le. Ikunx iktar predispost biex ikun reżiljenti. Waħda minnhom naħseb jien hija t-trobbija tal-persuna. Fil-fatt fi xogħol tiegħi nintaqa' ma' ħafna persuni illi sfortunatament ma kellhomx trobbija tajba. Li għaddew minn traċedji, abbuż ta' kull tip, feta bikrija ħafna. Feta żgħira ħafna. Allura forsi minħabba li ma kellhomx dik il-foundation, dik il-fondazzjoni, dawk l-esperjenzi importanti meta kienu żgħar, hemmhekk li anke turi riċerka wkoll li mbagħad meta jikbru hemm ċans li minħabba dawk it-trawmi li kienu sofrew meta kienu daqshekk żgħar, hemm ċans li mbagħad ikollha impatt negattiv fuq il-kapaċità tagħhom illi biex ngħidu hekk jimmaniġjaw l-istress u d-diffikultajiet fil-moment. Jiena nħoss u trobbija tiegħi li kienet naqa' diffiċli fis-sens kelli diffikultajiet fit-trobbija tiegħi. Il-papa ma tantx kien preżenti u l-mama kienet naqra dajfa. Naħseb għandbit nkun iktar reżiljenti għax jiena u ħuti kellna nqumu u nagħmlu li kien hemm bżonn. Jiġifieri naħseb kien punt li jeni nkun iktar reżiljenti fil-ħajja tiegħi. Ġifieri Suaw min jgħid li bħalma bdiet Isabel fil-bidu vera li minħabba li batejt kelli nkun reżiljenti. Fl-istess nafx tajt li meta inti fil-ħajja tiegħek forsi lajt fuq wiċċek u bħalma qed Isabel tefadek mal-art kemm darba l-ħajja, inti tajt li dik imbagħad kważi taffetwak ma tkunx reżiljenti. Interessanti, hawnhekk għandna riċerka tajt li l-ambjent ta' sostenn matul it-tfulija, inkluż relazzjonijiet ta' attakkament li inti jkun hemm bond, ħajjejnek biex ikollok reżiljenza, jiġifieri jista' jkun fis-sitwazzjoni ta' Isabel forsi l-aħwa. Il-fatt ma nafx inti Ron x'taħseb? Kellna l-bond kbir l-aħwa, ġifieri kellna bond kbir u għadu kbir ħafna ġifieri, nsibu lil xulxin, dejjem sibna lil xulxin.
Kenna ħafna mħabba wkoll il-mama tagħna, ġifieri kienet tħobbna immens, just kellha diffikultajiet tagħha. Ġifieri dawk iċ-challenges għalina kienet opportunità. Ġifieri biex nagħmlu li kellna bżonn, naqtfu l-qudiem u nimxu għax inkella. Fem? Ġifieri għenitna. Ġifieri biex inkompli naqra minn dak li għadek kemm tajt, Isabel. Semmejna xi ħaġa importanti ħafna, huwa s-support fil-verità, s-support soċjali, il-konnessjonijiet li jkollna madwarna. Fil-fatt, jiena naħdem ma' ħafna nies li għaddew minn traumi differenti fix-xogħol tiegħi, u kemm bis-saħħa tat-terapija kif ukoll bis-saħħa ta' riżorsi li jkollhom fihom infushom u wkoll is-support ta' madwarhom. Issa meta ngħid support, familja, support fuq ix-xogħol, ħbiberija affarijiet bħal daw, jaslu f'punt fejn jibdew jesperjenzaw dik li ngħidula dik il-post-traumatic growth, it-tkabbir post-traumatiku. Jiġifieri li persuna letteralment ikun ħadik id-daqqa ta' trauma, ikun għadda mid-dalma, mill-weġa ta' trauma, però b'xi mod jew ieħor minħabba speċjalment dawn l-elementi u s-support huwa wieħed dawk il-konnessjonijiet viċini li jkollna man-nies. Huwa element importanti ħafna jaslu biex jiżviluppaw biex ngħidu hekk iktar saħħa fihom infushom. Naqbel perfettament mela li qed jgħid jiena fil-fatt tul il-ħajja kollha dejjem kien hemm support minn xi ħadd. Ġifieri is-support dejjem sibnieh sew familjari sew jew ħbieb, ġifieri dejjem sibnieh u fl-istess ħaġa fis-sitwazzjoni preżenti li qiegħda issa wkoll dejjem sibt is-support. Bekk inħoss li stajt nimxi l-qoddim u għenuni nibqa' reżiljenti u ma naqtax qalbi għax kieku. Naħseb mingħajr is-support. Forsi ħafna drabi l-istess ħaġa nifokaw fuq perjodu jew esperjenza. U nifokaw fuq dak li ma kenniex jew minn xi konna naqsin f'dak imma ma nirrealizzawx. Mbagħad hekk forsi nfittxu naqasew imma hemmhekk tkun li fil-verità kien hemm nies li kena support minnaħa tagħhom xorta waħda forsi ma tagħtix każ jew l-importanza għal dik il-lat u tiffoka fuq dak u inti taħseb li forsi kienet esperjenza kemm ma fil-verità wara jekk tfittex fuqha kellek nies li qed tissapportjak minn wara li huma għamluk reżiljenti. Ħafna drabi qisu dawn l-affarijiet tfittixhom u hekk qisu ħafna drabi ma taraħħomx b'mod awtomatiku. Ħadiftakar xi ħaġa negattiva. Eżatt. U l-moħħ jaħseb hekk għal raġuni valida fil-verità. Jiena jekk ovvjament ikun hemm ċertu diffikultajiet fil-ħajja, il-moħħ mhux se jieħu r-riskju li lilek iġalek tiffoka fuq il-pożittiv, każ li tiġri xi ħaġa negattiva. Dik li bl-Ingliż jgħidulha better safe than sorry. Okay. All right? Moħħna qiegħed iggerjat biex jaħseb fil-ħażin. Biex għadik li għajdu l-negativity bias, jiġifieri qisu dejjem aħna dejjem hemm iktar ċans li l-moħħ ħajġalek tiffoka u jeħel man negattiv, għax il-negattiv hemm iktar ċans li ħajweġġak minn dawk l-affarijiet pożittivi. Però fl-istess nifs ma jfissirx illi m'hemm xejn pożittiv jew ma jista' jkun hemm xejn pożittiv fil-ħajja tal-persuna. Però ħafna drabi speċjalment meta persuna jkun għadda forsi minn trauma ripetittiva. Il-persuna tant kemm ikun qala fuq wiċċju, tant kemm ikun bata, illi vera tittamel sforz fil-verità. Vera tittamel sforz isek illi l-moħħok tikkonvinċih l-ewwel qed tiġġal jħossu safe biex jaħseb fil-pożittiv. Għax ħafna drabi aħna lina l-pożittiv meta nitkellmu fuq pożittiv, taħseb fuq xi ħaġa pożittiva u nassumu li awtomatikament ħatoħloq emozzjoni pożittiva, però mhux dejjem hekk. Għal ħafna nies il-pożittiv jista' jkun anke jista' joħloq sens ta' nuqqas ta' sigurtà fihom infushom. Għax ħafna drabi forsi kien hemm esperjenza fejn il-pożittiv ġie mħallat man-negattiv. Jiġifieri għalhekk dik is-sejjen jaħseb fil-ħażin biex it-tajb ma jonqos? Dik fiha ħafna nerf. Il-Malti. Fiha ħafna nerf. Li mhux naħseb jien neċessarjament dejjem tgħin fil-verità, però hija xi ħaġa li naħseb jiena ta' min jonora wkoll, hija xi ħaġa importanti li aħna nifhmu. Biex tippreparak ukoll. Daqshekk eżatt, li anke ċili pereżempju meta ċertu nies jgħidu fin-negattiv. Importanti li dik il-persuna ma niġġudikawix. Ġifieri jekk jien qed nisma' dal-podcast u qed ngħid eħed jiena moħħi għandu ħabta dejjem jieħel fin-negattiv. X'nista' nagħmel b'mod prattiku biex għax inti tajt li kważi qed niġġieled kontra natura. Għax in-natura qiegħda ġġalni naħseb fin-negattiv. Jien qed nimmaġina li l-moħħ jaħseb fin-negattiv anke biex kemm jista' jkun jissopravivi. Ġifieri jekk jiena
ħireġ fi triq, moħħi joqgħod attent mill-karozzi, joqgħod attent minn nies ma nafhomx għax jistgħu jweġġawni. Mhux hekk? Issa, hemmhekk ħajjejni moħħi, imma jekk jiena dieħel ma' sħabi u xorta qed jaħseb fin-negattiv. Jew ħammur għax-xogħol x'imkien fejn jiena sejf u illi naħdem u xorta qed jaħseb fin-negattiv li tjiedu fuq jew affarijiet hekk. X'nista' nagħmel jiena b'mod prattiku biex moħħi ma jibqax jaħseb fin-negattiv. Huwa possibbli nibdel moħħi li jaħseb? Ok. Naħseb l-għanet huwa importanti li nibdew minn fejn huwa l-persuna. Nibdew minn hemmhekk. Jiġifieri jekk dan il-persuna tħoss li għalih li jaħseb fin-negattiv huwa tip ta' coping mechanism, huwa importanti l-ewwel nett li nifhmuh dak il-coping mechanism, li nifhmu l-ewwel nett minn fejn ġej. Għaliex? Għax jekk jiena lil persuna forsi kultant taf inti nagħtu parir il-dak li jkun, imma forsi l-persuna mhux neċessarjament qed jarah bħala parir siwi f'dak il-moment. Iġvera importanti li nifhmu il-persuna fejn qiegħed ukoll u kif qisu qed jipperċepixxi l-għotja ta' għajnuna tagħna. Importanti li l-persuna jifhem li aħna nifhmu fil-verità illi mhux it-tort tagħna li l-moħħ jaħdem hekk. U meta nibdew nifhmu li mhux it-tort tagħna li l-moħħ jaħdem hekk u qiegħed jagħmel dawn l-affarijiet fil-verità biex jipproteġina iktar milli biex jagħmlilna ħajja tagħna iktar diffiċli, hemmhekk ovvjament ħanibdew ma' żmien niżviluppaw naqra iktar ta' biex ngħidu hekk relazzjoni ġentili ma' nfusna. Ma' dawk il-partijiet li għandna fina nfusna f'moħħna li fil-verità qegħdin hemmhekk biex jipproteġina. Dak bħal meta jkollok persuna għadda minn inċident tal-karozza, kollha ħastajlu biex imur isuq, għax jibża ma' fil-verità l-inċident saħ 10 snin ilu, 20 snin ilu, imilu 20 sena ma jsuq. Għax jibża li kif eżatt jidħol fil-karozza dana. Ġieri importanti naħseb jiena bħala l-ewwel pass huwa li nirrikonoxxu li napprezzaw illi l-moħħ qed jagħmel l-aħjar mod li jista' fil-verità. Però ma jfissirx li għandna nifqu hemm ukoll. Għax ovvjament naħseb jiena mbagħad għandna qisu biex ngħidu hekk isu responsabbiltà wkoll hekk biex ngħinu lil nfusna. U naħseb jiena forsi mod li nistgħu nagħmlu hekk huwa billi il-moħħ qisu rridu nagħlmuh li aħna f'dan il-mument qegħdin safe. Dan il-mument partikolari. Okay? Il-moħħ irridu letteralment nitimgħu din l-informazzjoni. Okay? Li aħna bħalissa qegħdin safe. Li aħna qisu norjentaw għal-moment. Li jiena bħalissa għandi daw in-nies madwari li qed jippruvaw jappoġġjawni. Li jiena bħalissa m'għadniex it-tifel jew it-tifla jew il-persuna ta' 20 sen ilu. Li jiena llum il-ġurnata għandi l-età għandi bl-esperjenza kollha għandi, li jiena fil-verità forsi għandi iktar saħħa milli naħseb. Li jiena wasalt hawnhekk wara 20 snin, li jiena għaddejt minn da kollu pera xorta waħda għadni hawnhekk, għadni qed nipprova. U di xi ħaġa li namira ħafna fil-klijenti tiegħi fit-terapija, li inti ġejt hemmhekk biex taħdem fuqek innifsek. Hija xi ħaġa ta' min jammira u xi ħaġa ta' min joss. Dak il-kuraġġ naħseb jien jista' jtina ħafna sens ta' isu meta nibdew nirrikonoxxu nirrealizzaw fil-verità. Il-kuraġġ li kellna biex wasalna minn hawn sa hawnhekk, naħseb jien dik tista' tgħin il-persuna biex isu jibda jissaħħaħ fih innifsu. Però importanti li dawn l-affarijiet nagħmluhom b'sens ta' autokompassjoni, b'sens ta' ġentilezza, b'sens ta' għoża, mhux nikkritikaw lil nfusna. Jien naħseb li wieħed jiddeċiedi jieħu l-pass li isma' ħanfettex l-għajnuna diġà huwa sinjal ta' saħħa minna nnifisha, ġifieri. Hemmhekk turi ċertu saħħa fil-karattru li fatt li isma' iva, hemm problema li tammetti ġa l-ewwel pass. Jien naħseb jgħin ukoll il-fatt li forsi tgħin il-minu batut. Forsi tmur bħala volontarjat, ħalli titgħallem ta' prezza. Inħoss li tgħin, speċjalment dak it-tfal tagħna ndarruhom speċi. Jien niftakar it-tifel tiegħi kont nieħdu l-iskola meta kien ikollna summer school u biex jiltaqa' ma' tfal tal-klassi tiegħi li huma kollha b'diżabilità severa. U kien joqgħod jew jitmagħhom jew jilgħab magħhom, kont inħoss li dak qed tgħallmu. Japprezza x'għandu iktar. U persuni b'diżabilità wkoll jgħalmuna ħafna għax fil-limitazzjonijiet tagħhom jagħmlu minn kollox. Jippruvaw kollox fis-sens bil-limitazzjonijiet tagħhom ma xorta
ħafna drabi rnexxielhom jagħmlu dak li jixtiequ. Ġifieri dawn nies ikunu ta' aspirazzjoni u jgħinuna wkoll inna. Naħseb jgħinuna nkunu pożittivi. Jien naħseb ukoll fil-ġenituri tal-istudenti tiegħek. Li naħseb Reżiljenza li nara fihom, ovvjament. Qassi tiddiskrivija ġifieri daw day in day out, mhux oġġett li sa jieqaf, jiġifieri reżiljenza tibqa' hemm, ma tistax you can never give up. Ġifieri jkomplu jaħdmu għat-tfal tagħhom, diffiċli kemm diffiċli ħajja jkomplu mexjin, m'għandhomx għażla oħra xi tfal irid tieħu ħsiebhom, jiġifieri minn x'imkien irdu jġibuha. Ron, qed tgħid xi ħaġa li kultant nisma' min jgħid. M'għandix il-lussu li naqaf depression, m'għandix il-lussu li ma nibqax reżiljenti. Il-fatt li ġenituri jafu li għandhom tfal b'diżabilità u ma jistawx jieħdu ġurnat off. Għax anke jekk ħallew it-tifel ma' xi ħadd, it-tifla ma' xi ħadd, xorta mir responsabilità ma' min ħaħallih jekk kilx, jekk jafx kif joħsiebu. Tajjeb. Tejn dik it-tellef hija vera li hemm sitwazzjonijiet fejn in-nies they can't let go. U għalhekk dawk li mhumiex reżiljenti forsi għax għandhom il-lussu ma jkunux reżiljenti. Jiena naħseb illi qisu kif qed ngħidu hekk, qisu ir-reżiljenza hija esperjenza unika ħafna għall-individwu. Qisu qed naħseb ukoll f'din l-idea illi ir-reżiljenza qisu fil-vertament fejn ġibuha s-saħħa aħna bħala bnedmin. Ġifieri kieku kellna aħna dejjem inkunu komdi fil-ħajja tagħna, hija nassumu għall-argument li aħna mis-sekonda li twilidna sallum il-ġurnata kellna kollox, dak li kuntana kollox, ma kellna nagħmlu l-ebda sagrifiċċju ta' xejn. Fil-verità dik, kemm ħatejnu l-persuna biex jiżviluppa dik is-saħħa interna biex jimmaneġġja sitwazzjonijiet diffiċli fil-ħajja. U naħseb hawnhekk qisu qed jitla' qisu l-importanza tas-sagrifiċċju, l-importanza ta' qisu jekk ma nkunu skomdi fil-ħajja sa ċertu punt, qisu huwa diffiċli ħafna biex aħna niżviluppaw dik is-sens ta' reżiljenza. Ir-reżiljenza ġejja minn mumenti diffiċli. Bid-tbatija. Qisu l-assenza meta ma jkunx hemm daw il-mumenti ta' tbatija fil-ħajja tal-persuna, hemmhekk naħseb jiena tkun iktar diffiċli biex il-persuna jiskopri dik il-parti tiegħu innifsu li taf tkun reżiljenti. U nemmen li ħafna nies fil-verità. Imma allura din ngħidu li jekk inħajmu tfal, jekk infiżdu tfal, ħajjikbru mhux reżiljenti. Hekk qed tgħid? Jien naħseb iktar milli f'sir, naħseb iktar anke qisu li noħolqu bilanċ fil-verità. Jiena ovvjament bħala missier, l-tifla tiegħi nħobb infissita, jkun hemm anke momenti fejn nipprova nalli manka fuq ċertu affarijiet tal-ħajja, ċertu sagrifiċċji. Jekk għall-argument pereżempju qomt filgħodu, importanti li tagħmel is-sodda li jkun hemm ċertu kompiti pereżempju anke id-dar rutina. Forsi ma jkollix abtiet tagħmilha dak il-ħin, imma importanti li b'sens ġentili ovvjament illi jiena li t-tifla infema li dawn huma affarijiet illi minn dak is-sagrifiċċju ħatoħroġ xi ħaġa li bittama li eventwalment ħatejna tkun iktar reżiljenti meta tikber. Hawnhekk biex naqgħod ma li qalet Isabel anke inti, riċerka oħra ta' Frankl tal-sense of meaning. Jgħid individwi li jistgħu jsibu skop fit-tbatija tagħhom huma aktar probabbli jkunu reżiljenti. U naħseb jiena Isabel li tista' tispjega ħilna sew. Jien naħseb li dik kienet fit-tbatija u l-weġġat tiegħi sibt skop. Ma naħsibx li kont nasal sab kieku ma kellix dak l-iskop, jiġifieri. U kien dak l-iskop li ta' nis-saħħa nibqa' mixja, barra s-sapport ovvjament li sibt ta' madwari li kien kbir immens u li mħabba, imma dak l-iskop li ħanamel minn xi ħaġa traġika sa nipprova nagħmel xi ħaġa ta' ġid. Ta' niskop u s-saħħa u r-reżiljenza u bqajt biex ma naqtax qalbi ma naqafx. Ġifieri ovvjament ma nistax ngħid li ma ġewniex ġranet li kont sa naqta qalbi, però somehow is-saħħa
kifet inti you're stronger than you think u tibqa' mixja. Ma naħsibx laqqas, ma naħsibx li għax bniedem reżiljenti ma jkunx hemm momenti fejn ta' qalbu u jkun hemm momenti fejn tħossok infarrak u tibda tħabbat rasek u taħseb fi ħsibijiet ta' fejn tista' issib soluzzjonijiet, naħseb jien anzi dak li għamlek reżiljenti. Però f'dak il-moment ma I hadn't the luxury li kif edna l-ewwel. Ġifieri ma stajtx nieqaf. Ġifieri I had to keep moving. Ġifieri kelli nsib is-saħħa biex nibqa' mixja, ma kellix ma stajtx. Kun hemm min jgħaddi mill-istess esperjenza. Imma min jażel li jkun reżiljenti u għamel xi ħaġa daqshekk kbira dwarha u jkun hemm min you choose to be bitter or better, mbagħad fimta minn baqa taħta speċi, baqa jibki f'kantuniera stajta zilt namelek. Pjuttost stajt kienet jaħfef ukoll għax għaddejt minn ħafna uġieħ ikbar mbagħad ċertu kummenti li jweġġaw daw kienu żejda ġifieri, però I chose li nibqa' mixja u l-iskop dejjem kien hemm quddiem għajnejja u rrid nilħu. Ħanerġa' ndur fuqek għax jiena bdejt bridja tal-lussu li m'għandix il-lussu li ma nkunx reżiljenti. Imma ritta biex inti tispjega jekk hiex għażla u qed nisimgħu għażla. Jekk jiena u Joseph għaddejna mill-istess problema. Tajjeb jew sensiela ta' problemi u Joseph baqa' għaddej u jiena ma bqajtx għaddej. Hija għażla, hija l-mentalità tagħna. X'inhi d-differenza bejni u bejn Joseph għaddejna mill-istess sensiela ta' problemi u Joseph baqde u jiena ħassejt li krollajt. Jina sef situazzjoniet bħal da, għalhekk hija esperjenza individwali ħafna. Jista' jkun hemm ħafna fatturi differenti. So ovvjament kif qed tgħid Isabel, kif qed tgħid int Isabel, meta persuna jgħaddi minn sitwazzjoni diffiċli, ħajkun hemm dbatija enormi, ħajkun hemm qteħ ta' qalb, ħajkun hemm momenti fejn forsi anke tibda taħseb x'inhu l-punt fil-ħajja. Tifhem? Jibdew ġejjin dawk il-ħsibijiet, dawk il-momenti koroħ. Issa naħseb jiena xi ħaġa li tista' isu tiddetermina f'liema direzzjoni ħammorru, ovvjament diġà tkellimna fuq is-support li hija importanti ħafna ħafna. Li persuna ma jistħix ifittex is-support. Tifhem? Però importanti wkoll li nifhmu persuna li jistħi jfittex is-support, għaliex qed jistħi jfittex is-support. Jiġifieri jekk kien l-argument qed nistħi nfittex is-support. L-idea ta' terapija jew ta' support jew ta' għajnuna lija. Kif iġġani naħseb fuq innifsi? Jista' forsi jagħti il-każ li ġġali naħseb fuq innifsi bħala dil persuna dajfa li m'iniex kapaċi. Jista' jkun forsi dawk huma ħsibijiet u feelings li meta kont qed niġi fit-trobbija tiegħi, dak li jkun forsi qisu daħħalli f'moħħi li inti m'intix kapaċi tagħmel hekk, li inti m'intix kapaċi tagħmel hekk. Jiġifieri importanti li nifhmu anke l-istorja tal-persuna biex naslu biex iktar nifhmu x'iddetermina persuna f'liema direzzjoni jmur. Kif qed ngħidu, il-ħajja naħseb jiena ħafna nies jaqblu li il-ħajja hija diffiċilissima. Naħseb diġà diffiċli mingħajr daw it-traċedji u sitwazzjoni diffiċli. Aħseb wara meta ovvjament nitfgħu daw l-affarijiet fit-taħlita biex ngħidu hekk. Jiġifieri li nirrealizzaw il-ħajja kemm taf tkun tkiefra, kemm taf tkun diffiċli. Li sa ċertu punt kulħadd qiegħed fl-istess ħajja, ovvjament kulħadd qed jgħixha b'mod differenti, kulħadd qed jesperjenza affarijiet differenti. Imma ħadd mhu imjun milli jesperjenza it-telf tal-maħbub jew il-maħbuba tiegħek, tat-tfal, ta' it-trawmi, traċedji, l-inċidenti, ħadd mhu imjun fil-verità. Ġi naħseb jiena li konna anke dak l-apprezzament ta' din ir-realtà ta' il-ħajja li qed ngħixu f'din id-dinja u li nippruvaw bl-aħjar mod li nistgħu. Nifhmu lil nfusna, nkunu ġentili ma' nfusna, li nofru dak is-sens ta' għoża lil nfusna. Iktar milli forsi li nikkritika li l-nifsi, li nisħet issija l-moment li twelidt, jew li ġara dak li ġrali. Naħseb dik hija xi ħaġa oħra li ħadd iddetermina f'liema triq il-persuna jispiċċa jmur. U kif qed inti ħadd mhu imjun għat-traċedji sewwa kieku kulħadd idaħħalha f'rasu, kieku ċerta li kulħadd ħajkun iktar ġentili fi kliemu. Sewwa jiġifieri
importanti li ħadd mu imjun għal traċedja, għal kull traċedja fil-ħajja, ġifieri nkunu ġentili fi klimna, ġifieri għax ċertu kummenti jweġġaw u tgħidhom għax ma tkunx laqtet lilek skur. Però tkun nistaqsik mistoqsija. Nixtieq nkun naf ċertu kummenti. Sataw għenu wkoll biex kont iktar reżiljenti jew dejjem affettwak b'mod negattiv? Ħanajlek li l-ewwel kumment weġġani u naħseb għamil xi 3 jiem nibki. It-tieni kumment jibda jweġġak naqra inqas. Sakemm fl-aħħar il-kummenti jibdew itu iktar kuraġġ. Imma ma tkissirx mal-ewwel kumment. Eżatt, għax Ma ħaddieħor tkissirx mal-ewwel ma kumment. tielet kumment nafu stejjer fejn dak li jkun spiċċa tamħajtu. Jiġifieri dak ir-responsabilità li għandna li minħabba nuqqas empatija, minħabba li kultant naħseb jan nitgerfxu li nara video tad-daħ fuq Facebook jew inkella intervista ma' persuna vera, jew nisma' storja li hija storja biss jew inkella qed nara aħbarijiet li hija vera. Kultant jisna ma nempatizzawx ma dak li qed jiġri hemm barra. U nħossula komdi nkunu fis-sodde fil-living room nikbu dak il-messaġġ jew dak il-kumment. Ma ma nifmu l-konsegwenzi u qed nitkellem hekk għax ma rridx ngħix f'dinja fejn ngħid dak li jkun jikteb il-kumment b'intenzjoni li weġġa, ma rridx ngħix f'dik id-dinja u nipprova kemm jista' jkun ta' parsi ma tistix. Miegħi nnifsi għax naħseb jiena kieku asnaf kif inħares lejn id-dinja u lejn nista' madwari. Imma jgħan jieħdu l-idea li qed għandi jiena. Kemm importanti li ngħidu ismani dal-kumment kif ħajjejn lis-soċjetà tiegħi, mhux ħajjejnu, tikbux. Eżatt. Kellu bżonn kulħadd jisma' minnek. Għax hija xi ħaġa li naħseb jiena. Tagħmel ħafna ħsara u Jindik nemmen żgur l-istess persuna, jiena qed nirraġuna, kieku qiegħed quddiem il-persuna qed tgħidlu ċimbiċ, les li tgħidilu taħseb l-importanti tgħidilu x'aktarx. ċertu kummenti dar żgur li ma tagħmilix. Imma fuq wara keyboard tħossok komdu fil-fatt tagħmilha. hawn min ħebanka wara fake profile. Naħseb hekk taħseb dik biss li isma' dal-istess kumment. Kif kont qajt ma dak li jkun wiċċ imbiċ, les li tgħidulu taħseb li tagħmel xi differenza, jekk tagħmilha ikbu rajt. Jekk le, nemmen li ħafna minn dawk il-messaġġi kieku ma jinkitbux. Jew kultant anke kieku dik il-ħaġa kelli ngħidha lil nifsi fil-verità. Immaġlek innifsek tħares lejn il-mera u tgħaddi l-istess kummenti lilek innifsek. Hemmhekk jiena nasal ngħid forsi inti tallimni fuqha għax ix-xogħol tiegħek huwa bħal tiegħi tiltaqa' man-nies li hemm min ikellem lil nifsu hekk. Jiena nasal ngħid li hemm min meta jgħaddi minn ċertu affarijiet, meta ħajħares fil-mera ħajkellem lil nifsu b'dak il-mod. Allura hemmhekk ħajħossu iktar komdu jkellem il-ħadd ieħor b'dak il-mod. Ma nafx. Naqbel 100%. Fil-fatt qisu li naraw hekk, qisu li persuni li huma iktar ġentili magħhom infushom, persuni li għandhom iktar kompassjoni lejhom infushom, hemm iktar ċans illi jempatizzaw ma' dak li jkun. Hemm iktar ċans illi jagħtu ċans il dak li jkun, illi jifhmu dak li jkun. Hemm ċans illi jkunu iktar jgħadru l-dak li jkun. Issa ovvjament jekk jiena, u di importanti wkoll għax fil-verità kif nitalmu nkunu ġentili ma' nfusna. Hija xi ħaġa li nitwildu biha jew inkella hija xi ħaġa li nitalmu mit-trobbija tagħna. Issa jekk jiena forsi fil-ħajja tiegħi ħlift tajjir u tmaqdir ma rajtx u ma smajtx. Isu forsi dejjem ħassejn dak li jkun itini bissi. Jiena x'idea tiegħi nnifsi ħan iżviluppa, jiena x'tib ta' relazzjoni ħan iżviluppa miegħi nnifsi. U fil-verità dawk in-nies li jkunu ħafna ħorox magħhom infushom u din intaqgħu ħafna magħhux fit-terapija kliem aħrax ħafna. Literalment lejhom infushom, dawn huma nies illi sfortunatament number one ħajsbuha diffiċli biex iħossu sens ta' empatija lejhom infushom. U tista' anke tinfluwenza għalkemm again mhux dejjem ukoll biex iħossu jgħadru lil ħadd ieħor ukoll għax imbagħad issib nies ukoll illi jkollhom relazzjoni diffiċli magħhom infushom, però jista' jkollhom imbagħad kompassjoni lejn ħadd ieħor. Għax tinduna soġieħ iġib dik. U jisemma valur naħseb ukoll. Li kultant dak li jkun jagħti valur li nnifsu inqas minn nista' madwaru. Minn nista' madwaru, eżatt. Allura ħajkun ħafna iktar kritiku tiegħu innifsu. Imma jimpatizza iktar ma' nista' madwaru. Daqshekk huwa. Ġifieri anke meta naħsbu u naħseb dan punt interessanti ħafna Is meta nitkellmu fuq dal-affarijiet, isu dejjem biex vera nifhmuhom sew, isu dejjem irridu mmorru lura trobbija. Dawk ir-relazzjonijiet ta' attakkament.
Issa jekk jien immaġinaw tifel jew tifla qiegħed jiġi kritikat mill-ġenitur jew min ikun qed jieħu ħsiebu jew xi persuna oħra b'mod ripetittiv, aħna meta nkunu żgħar hemm tendenza illi ħan ikkritikaw illi ħan ibblejmjaw lil nfusna, ħan nagħtu tort lil nfusna li anke jekk ma jkollokx tort, imma xorta ħatibblejmja ħatagħti tort lilek innifsek. Jiena naħdem ħafna ma' survivors ta' abbuż sesswali li seħħ minn anke ġilieta żgħira ħafna. Sallum il-ġurnata l-ġurnata forsi għandhom 30, 40, 50, 60 sena ma' xorta waħda għadhom jibblejmjaw lilhom infushom ta' dak li jkun ġara għaliex. Għax ta' tfal li nkunu aħna hija ħaġa awtomatika li t-tifel jew tifla jibblejmjaw lilhom infushom. Li bażikament jaħsbu li huma l-ħażin jew il-ħażina mhux il-ġenitur jew min ikunu jaħsibhom. U din is-seħħ għax jekk jiena ta' dik l-età fejn kun verament vulnerabbli naħseb li dak li suppost qed joħsib huwa persuna ħażina, hemmhekk ħatkun vera diffiċli biex naċċettaħħa, biex nesperjenzaħħa dik il-ħaġa. Allora x'jiġri qisu ta' età żgħira ħafna jibdew niżviluppaw dan is-sens li jien għandi xi ħaġa ħażina fija nnifsi. Però l-persuna l-oħra hija tajba. Għax jaħfef, eżatt. Għax hija aktar protettiva. Immaġina li jiena kieku kelli naħseb jiena tajjeb u l-ġenitur tiegħi ħażin jew min ikun qed joħsibi. Min ħajoħsib imbagħad jiena? Allura l-moħħ qisu biex jipproteġina jiżviluppa dan it-twemmin li fil-veda ma tantx ikun qed jgħin forsi t-tfajl ta' dak iż-żmien imma mhux meta niġu adulti. Allura mbagħad li jiġri huwa qisu meta tiġri xi ħaġa iktar ħatkun familjari għalija li nibblejma li l-nifsi, li nagħti tort li l-nifsi u nkun aħrax miegħi nnifsi milli ħankun aħrax ma' ħaddieħor. Isu l-ħaddieħor nitfgħu fuq pedestal u nammiraħ u jkolli feelings pożittivi lejh, imma lejha tkun bil-kontra. Dawk il-konsegwenzi li meta tikber ħaġġor miegħek meta kienu. Dak huwa legat u U importanti li tgħaddim il-proċess li mbattajt li m'għandix ma kellix tort. Ħafna. Fil-fatt hemmhekk fejn jseħħ dak li semmejnu xejn dak l-iżvilupp post-traumatiku fejn inti tasal biex tifhem dan huwa l-qofol fil-verità tas-sapport psikoloġiku. Tasal f'punt fejn inti mhux ġast temmen biss imma tħoss li fil-verità inti m'intix dil persuna ħażina. Int m'hemm xejn ħażin fik fil-verità. M'hemm xejn imnawwar. Inti ġast kont f'sitwazzjoni fejn ħadd mhu suppost kellu jsib ruħu fiha. Allura moħħok li jagħmel ġast adatta dak li kien hemm madwaru. U għamek fej kultant jisu aħna nsiru ġenituri tagħna stess, le? Eżatt. Li anke jekk għandek 40-50 sena tajt kieku li tieħu ħsiebi, missi li tieħu ħsiebi. Kif ikellimni bħalissa? Għax mhux kulħadd kellu x-xorti li jkollu u missieru ikellmuh b'tali mod ta' kompassjoni kif qed jgħid Dr. Zamid vera, allura kultant dak li jkun parti milli jikber bħala persuna li jgħid isma' kieku għom miex nixxieqa tgħidli, missir xixxu jgħidli. U meta mbagħad tibda tkellem jekk innifsek dal-mod, hemmhekk tibda tfiq bil-mod ħafna, vera, għax qisu inħobb ngħid il-factory setting id-default position ħad tkun dejjem ta' autokritika. U kritika mhux autokritika ta' irranġem u waħdem fuq hemm, autokritika li kultant il-mod kif ċertu nies ikellmu nfushom. Kieku xi ħadd kellu jkellemek lil xi ħadd ieħor fil-pubbliku jarrestaw, Eżatt. Vera? Kultant in-nies ikellmu kif il-moħħ tagħhom ġie maġun minħabba l-ambjent tagħhom, minħabba kif trabbew, kif ikellmu nfushom hekk ngħid wow, kemm inti persuna kiefer miegħek innifsek vera. Pero nasib jiena fl-istess ħin, Matthew, jisu ta' min japprezza wkoll għal jiżviluppat dik il-kritika. Li l-kritika fil-verità żviluppat bħala mod kif il-moħħ prova jadatta l-ambjent ta' madwaru bħala protezzjoni. Mekkaniżmu li kellek bżonn dak iż-żmien. Mekkaniżmu li kellek bżonn dak iż-żmien. Eżatt, jiġifieri dik hija naħseb jiena parti essenzjali tal-irkupru minn daw id-diffikultajiet. Li dik ir-relazzjoni ħarxi mejn nifsi iktar milli nipprova inrażżana u ma ntix vuċi, anzi bil-kontra importanti li nifhmu minn fejn tkun ġejja. Għax imbagħad once li nifhmu minn fejn tkun ġejja, hemmhekk imbagħad fejn forsi bil-mod nistgħu nibdew niżviluppaw xi ħaġa differenti fina nfusna. Li forsi hija kapaċi li iktar tifhem li tgħader u li tħoss lejn nfusna u lejn ħadd ieħor fl-aħħar mill-aħħar. Issa hekk għandi riċerku ħarix qed naqsam magħkom u niddiskutu ftit. Darja Masten li huwa psikologu
U jgħid il-psikologi identifikaw karatteristiċi ewlenin marbuta mar-reżiljenza bħal l-ottimizmu, autoregolazzjoni u kunċett pożittiv tan-nifsu tiegħek innifsek. Jiġri aħna jisna s'issa tkellimna fuq il-kunċett pożittiv tiegħek innifsek, mhux hekk qegħdin ngħidu? L-autoregolazzjoni x'inhi u kif wieħed jista' jaħdem fuqha? Mela l-autoregolazzjoni jew ir-regolazzjoni tal-emozzjonijiet tagħna hija ħila fej bażikament aħna nifmu dawk li nkunu qed inħossu. Unkunu nafu kif nistgħu ngħixu u nesprimu dawk l-emozzjonijiet li nkunu qed inħossu u dak li nkunu qed inħossu fina nfusna b'mod li mhux se jagħmel deni la lilna nfusna kif ukoll il-ħadd ieħor, però fl-istess ħin li jgħinna nilħu l-mira tal-ħajja tagħna. Kif jiena li hija xena ta' autoregolazzjoni hija Isabel barra l-Parlament ħadd kien il-Prim Ministru. Tajjeb, min għalija meta naħseb f'immaġni ta' autoregolazzazzjoni ma jiex noqgħod nidħol f'x'naħseb jiena li kont tħoss inti għax imma nipprova nimmaġina x'kont tħoss inti meta taffaċċja dak il-mument u kif xorta ġibtu hekk. Emozzjonijiet, ħafna emozzjonijiet f'daqqa. Mhux hekk. I mean, il-biża tkun hemm ovvjament. Imma tiġik saħħa ġifieri u tiġik grinta, ma tax minn fejn tiġi. L-ewwel ħaġa kont konvinta mill-idea tiegħi, jiġifieri u rrid nitrasmessa dik il-konvinzjoni tiegħi. Wara li tgħaddi tgħid possibbli speċi wasaltek nagħmelek. Imma tiskanta ta' jiġifieri is-support u naħseb ir-reżiljenza li kelli ovvjament u l-konvinzjoni dik tiegħi li xtaqtina tal-iskop tiegħi jiġifieri għamilta u għaddiet, jiġifieri mbagħad wara kif qedlek qed ma toffi kif wasalt nagħmelek jiena. U naħseb li mħabba kbira li għandi għal-ibni u li xtaqt nagħmel il-ġid ukoll. Imma hija xi ħaġa li kulħadd jiġri jiniltaqa' ma' nies li jgħidlek dak il-ħin ma nafx ħassni u rfajt idejja, dak il-ħin ma nafx ħassni u għamilt hekk. Meta nitkellem fuq autoregolazzjoni, kif nista' jiena jekk jiena ninduna li hemm momenti fejn l-emozzjoni tirkibni. Issa jekk hux depressjoni, jekk hux rabja, jekk hux dwejja, anke kultant ferħ. Aw min il-ferħ jiġi estetiku kważi jitlef il-kontroll tiegħu innifsu. X'jista' jagħmel wieħed biex jirregola dawk l-emozzjonijiet? Naħseb l-ewwel ħaġa li nifhmu l-ewwel neċ tip ta' emozzjonijiet qed nesperjenzaw. Għax naħseb jiena jkun hemm persuni li forsi jibatu biex anka jidentifikaw. Ifhem mhux faċli xi kollok ħafna f'daqqa. Dik hija, eżatt. Għas tkun tafx qed tħoss dak li jiġifieri. U laqas ikollok ċans taħseb dak li jiġifieri have to do it għandek. Lasek huwa. Ġifieri ħafna emozzjonijiet f'daqqa. Ikun hemm ħafna affarijiet għaddejjin, ħafna emozzjonijiet diffiċli tista' tkun rabja, tista' tkun mibeda, jista' jkun ħafna tipi differenti ta' emozzjonijiet. Però qisu li sabu huwa illi meta persuna jisu jiżviluppa dik il-kapaċità li sa ċertu punt jisu jieħu naqata paslura żgħir. Dik li aħna ngħidu għall-mindfulness. Li aħna qisu nieħdu naqata paslura żgħir. U nippruvaw naraw naqra x'inhu għaddej fejna nfusna. Li noħolqu naqra ta' spazju, naqra ta' gap bej dak li jkun għaddej fija nnifsi u dak u l-azzjoni tiegħi. Issa li jista' jiġri huwa li jekk jiena forsi ma nkunx naf x'inhu għaddej fija nnifsi. Ejja ngħidu għall-argument qed inħoss ċertu emozzjonijiet diffiċli u jien forsi ħadd qatt mallimni fil-verità kif għandi nieħu dak il-pass lura jew forsi qatt ma kelli l-opportunità li nagħllem lili nnifsi kif għandi nieħu dak il-pass lura. Hemmhekk hemm iktar ċans li jiena ħankun reattiv, li jien ħan nirreaġixxi. Sa bl-istess argument allura, kemm importanti li ma nibżawx nesploraw l-emozzjonijiet. Imma li nħallu minnu dipendenti fuqna jesplora l-emozzjonijiet għax naħseb illum wasanna anke f'punt ukoll. Li jekk pereżempju tfal jekk aħna
għandna obbligu li nħindu ħsieb it-tfal. Immek narawhom qed jesperjenzaw xi emozzjoni negattiva, pereżempju, ma ħalluhomx, naraw kif ħanamlu biex inbidluha dik. Ma kemm importanti li nħalluhom jesploraw dik il-biċċa xogħol biex meta jikbru ħajużawha bħala. Jien naħseb hija importantissima u għal-qofol fil-verità ta' dak li qed nitkellmu fuq tal-autoregolizzazzjoni li nirregolaw lil nfusna. Meta nitwildu aħna, ħadd ma jkun jaf kif jirregola lil nnifsu. Ħadd ma jkun jaf ta' tarbija li nkunu, ġifieri fil-verità aħna min qed jallimna kif nirregolaw lil nfusna. U ħafna drabi jkunu jew il-ġenituri tagħna min għandu xorti li għandu ġenituri jew inkella l-persuni li jkunu qegħdin jieħdu ħsiebek b'mod regolari. Issa, ovvjament, kultant, naħseb jiena waqt ovvjament li tajjeb illi nifmu illi dawn il-ħiliet ma jaqgħux mis-sema, imma hija xi ħaġa li l-adulti għandhom responsabbiltà lejn it-tfal biex jalmuhom daw il-ħiliet differenti. Ovvjament hemm problema mbagħad oħra jekk l-adult innifsu forsi ma jkollux daw il-ħiliet huwa nnifsu, allura ħajsib iktar diffiċli biex jallimhom l-itfal. Però hija importanti ħafna illi l-itfal intuhom lok illi ma nġalwhomx iħossuhom b'xi mod jew ieħor illi hemm xi emozzjoni li hija ħażina. Għax fil-verità kull emozzjoni hija importanti. Kull emozzjoni għandha skop, kull emozzjoni tipprova tikkomunikanna xi ħaġa. L-importanti eżatt li aħna nħalluha kemm jista' jkun proporzjonata għal dik is-sitwazzjoni partikolari. L-imġiba relatata mal-emozzjoni. L-imġiba relatata mal-emozzjoni. Jiena nista' nkun fit-trafik f'Awwissu ġo Malta ma mhux qed jaħdem air condition u vera rrabjat. Tajjeb, u hija normali nħossni hekk. Let's go. Li noħroġ minn ġol karozza u nerfa' idea fuq ħadd ieħor. Hija le. Ġifieri u r-regolazzjoni tittiġi waqt li ġol karozza u ngħid isma' tinħossni qed nirrabja, inkun aware tal-emozzjonijiet tiegħi u ngħid isma' isħana u nifs, jekk ħadd minn ġol karozza di mhux ħadd tispiċċa storja tajba, ma lebqa' ġol karozza u paċenzja u arrange air condition jew prova kemm jista' jkun ma jżomm flix kun il-ilma miegħek biex kemm jista' jkun tikkontrolla sħana tiegħek. Però hija l-imġiba mhux hekk li hija l-problema. Dik hija. Mhijiex l-emozzjoni, għax emozzjoni xi ħaġa nħossu kellha kemm. Kulħadd iħossha. Jien ukoll xorta nemmen li kultant hemm nies u kultant ninnota li hemm nies ikunu jisom jintrabtu iktar ma' ċertu emozzjoni. Ġifieri jien nemmen li l-emozzjoni hija xi ħaġa temporanja ġol persuna, ġifieri jiena jekk Joseph qalli xi ħaġa u weġġani dik il-weġġa hija xi ħaġa temporanja. Issa jien nista' mmur id-dar ngħid strajtux qalli u qalli quddiem Ron, quddiem Isabel u kisirni u jiena qed nażel li ntawwal dik il-weġġa għax il-weġġa ddum ftit sekondi, reazzjoni kimika ta' ftit sekondi. Imma skont jiena x'ħanitma' li nifsi. Jekk jiena ħanipprova ngħid imma ismani il-Joseph jilek tafu taf kemm hu tifel sew dik qalilek jew biex jiċċajta u ċċajta naqagof jew ħarġitlu hekk jew forsi għax rastu inti mela ħalliha u għadha nkomplu. Jew inkella jista' jkun inqgħod inxewwex li nifsi li niġi għada jew meta ħarġa niltaqa' miegħu u nidħol għalin. U forsi ħanar kif ħanweġġaw jiena u ċans huwa ħanoħloq reazzjoni lura li hija ta' weġġa'. Allura għalija l-autoregolazzjoni hija wkoll kif jiena nkellem li l-nifsi. Mela di l-emozzjoni esperjenzajta għax l-emozzjonijiet jiena nemmen li huma sinjali għal moħħna u għal ġisimna ta' x'għandna nagħmlu, mela jekk jiena bħalissa qed ninnota li għaddej minn żmien ta' dwejjaq, ġismi u moħħi qegħdin jgħiduli meta għandek bżonn tibdel xi ħaġa. Hemm xi ħaġa f'ħajtek mhux qiegħda sew, ibdilha, aħdem fuqha. Ma nista' neħel mal-emozzjoni, jew inkella nista' ngħid din l-emozzjoni x'qed tipprova tgħidli. Għandi bżonn nibdel xi ħaġa. Mela ejja nibdel xi ħaġa. Ir-rabja hija marbuta ħafna ma' inġustizzja. Qed inħoss rabja jiena, minn fejn iġejja din ir-rabja? Qed inħoss li x'imkien hemm inġustizzja f'ħajti. X'nista' nagħmel biex naħdem fuq din l-inġustizzja? Kultant niġġieled mal-persuna li qiegħda titrattani ħażin, kultant inwarrab minn ma dik il-persuna titrattani ħażin. U kull emozzjoni, jiġri interessanti ħafna, bdejt naqra fuq ovvjament ħabba da suġġett ukoll. Eżempju, meta aħna nkunu mdejqin,
kif ikun ġisimna u l-fatt li aħna joħroġ id-dmuħ minn għajnejna, namluha sinjal għalina imma wkoll sinjal għan-nista madwarna biex jieħdu ħsiebna. Meta jien qed nibki, qed nitlob b'mod awtomatiku ġismi is-support tan-nista madwari. Mela allura nista' neħelem, jew inke nista' ngħid issa għandi s-support da s-support kif ħanużah. Ħanibqa' nibki biex natratta din l-attenzjoni, jew ħanuża n-nies li qed joffru li l-għajnuna tagħhom biex jiena nkun persuna ħjar jew jiena ngħin li nnifsi. U kultant inwaħħal ftit ukoll fina n-nies li naħdmu fis-saħħa mentali li nedukaw ħafna fuq li tkun aware tal-emozzjoni tiegħek, però x'tagħmel biha dik l-emozzjoni jew x'sinjal qiegħda tik. Issa dik ma tantx nitkellmu fuqha. Isu l-emotion awareness nitkellmu fuqha. Illum ħafna min-nies jekk isaqshom kif inti għandhom il-vokabularju biex jgħidu dak qed inħossni ddiżappuntat, qed inħossni mdejjaq li ħaġa sabiħa ħafna. Imma mbagħad issa x'ħamel bih dak? Għal emotional intelligence li huwa l-pass li jmiss issa li għandu x'jaqsam ma' regolizzazzjoni anke tal-emozzjoni tiegħi, x'ħan nagħmel biha issa din l-emozzjoni? Kultant tara anke fuq Facebook u hekk dal ħafna motivational messages u x'nafina, it's okay to be sad, it's not okay to be sad, fl-opinjoni tiegħi, ma hawnhekk forsi ma taqbilx ma' inti. All right li inti qed imdejjaq illum, però jekk inti qed tindu li għadek dejjem imdejjaq, mhuwiex okay ħabib. Itlob lajnuna. Ara ħares filmer ara x'għaddek bżonn tibdel. Mhuwiex okay li tkun imdejjaq, assolutament le. Induna li inti mdejjaq u għamel xi ħaġa fuqha. Jiena naħseb jekk nifqu. Skont kemm fis-sens ma jimpurtax illum mdejqa taf kif. Mhux ovvja li le. Ġifieri Mhux hekk. ma regolarment imbagħad ovvjament tagħmel xi ħaġa. Aħna meta nifqu sajt okay to be set, is għandna ġast parti waħda mill-equation biex ngħidu hekk. Imma fl-istess ħin it's okay to be set u fl-istess ħin x'nista' nagħmel bħalissa. Però wkoll nista' ngħid jiena esperjenza tbidlek. Pereżempju jien jekk fejn qabel jien naf tlift ċurkett. Fejn hu dak it-tmadoff taf kif inkwiet. Issa nista' nitlef, fil-sens tgħid tlift l-iktar ħaġa żgħiża noqgħod nikkoppa fuq ċurkett, jiġifieri l-bliedem ukoll jinbidel skont l-esperjenzi. Jiġifieri jien meta nara xi ħadd jien naf jeqret fuq xi xoċata ngħid ħasra fuq xi qed jagħmel plejtu, jiġifieri wkoll il-ħajja tbidlek. Fis-sens tara x'inhu huma l-prijoritajiet u x'huma l-iktar importanti u tapprezza x'inhu l-verità, x'inhu l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja mhux. Dik jiena anke li t-tim tiegħi insemmi ħafna u nqabbilha ma' jew diver li qed jinżel jodos jew inkella anke l-eżamijiet. Kultant l-eżempju tal-eżamijiet ħajfmu iktar nies għax iktar għaddejna mill-eżamijiet. Mela jekk jiena mort l-università u għamilt masters allura għandi ċertu esperjenza ta' ansjeta ta' eżami f'dak il-livell, jekk ħajġi xi ħadd jgħid li għandi low level u qed ninkwieta, jien ħares li ħanejdlu u hija dud. Low level taf kif. Però meta jiena għamilt low levels, għalija dik kienet l-iktar biċċa diffiċli. L-istess bħal meta qed nodos. Tajjeb issa jiena meta qed nodos l-ewwel ftit metri, l-ewwel darba li għamilta hija xi ħaġa tal-biża' tal-waħx. Kien hemm xi ħadd li niżel iktar fil-font minni qabel u qed jiggwidani kif għandi nġib ruħi hemm. Jekk ħa iniżilni fil-font xi ħadd li nieżel l-ewwel darba l-istess font miegħi, hemmhekk ansjetà kbira u ħanerqu xulxin. Però jekk jiena ħa ninżel ma' xi ħadd li ġie niżel iktar minni, hemmhekk hu lesti tini s-sosten għax hu l-emozzjonijiet tiegħu huma regolarizzati għax kien hemmhekk kien f'sitwazzjonijiet iktar diffiċli, li jista' l-emozzjonijiet tiegħi jgħinni nirregolhom. U jekk importanti, jgħid l-idea li qed kemm semmejt inti, dik li ngħidlu għandna co-regulation li aħna fil-verità, aħna kollha aħna bnedmin, għandna bżonn il-xulxin fil-verità. Inħossuna safe. Eżatt. Jiġifieri l-enfasi m'għandix ġast tkun fuqna nnifisna bħala individwi, per għandha tkun ukoll anke fejn tidħol l-autoregolazzjoni, għandna wkoll nitfgħu enfasi fuq l-importanza ta' ħaddieħor l-irwol li ħaddieħor għandu fl-autoregolazzjoni tagħna wkoll. Li aħna qisu nirregolaw il-xulxin. Jiena biex norbot ma' xi ħaġa li kont qed tgħid, ftakart f'xi ħaġa partikolari. Jien niftakarni pereżempju meta kont
jertu għara kent immur lura sew fi żmien. Niftakar ġurnata partikolari, kont insejt ix-xogħol il-homework li kellna minn sejtu d-dar u dik għalija kienet l-ar ħaġa li setgħet tiġri li f'ħajti. Kont qed nitlob li jista' jiġri minn kollox biex ma jasalx il-ħin li tiġi ħad titlobni il-pitazzu ngħidilha nsejtu d-dar. Kienet l-ar ħaġa ta' tiġrili. Kif għaddew ftit żmien bdejt kont nitħaq bis-sitwazzjoni minn ngħid imma bis-serjetà, imma jien tant ġifieri llum qed nitkellmu aktar minn 30 sena wara bqajt niftakar dik l-esperjenza. Imma tul il-ħajja mbagħad ġraw l-affarijiet oħra li dak il-ħin, dak il-mument, ħalija dik kienet l-ar ħaġa jista' jiġrili. Ikkumparat ma' affarijiet oħra ma kienet xejn, anke ma' affarijiet li għaddejt minnhom jien aktar tard ma kienet xejn. Imma dak il-mument kien hekk. Issa llum jista' jkun li mhux ħataqblu miegħi x'aktarx mhux ħataqblu miegħi. Illum qed nibżgħu wkoll li hemm li daw l-emozzjonijiet qegħdin qiegħed fejqiegħed. Se jien ovvjament dak iż-żmien kien hemm ħassejt ċertu emozzjonijiet żgur u nimmaġina li ħedimt fuqhom b'xi mod jew il-fatt li esperjenzajthom diġà li għamlet li xi differenza f'ħajti. Però llum qed ikollna daw l-istess sitwazzjonijiet jien naf mhux ovvjak qed tagħmel low levels li għalik inti qed tarhom li xi ħaġa importanti, mhux ovvjak jkollok l-istress, ħadkun stressjat, ħajkollok ċertu emozzjonijiet li qabel ma ħassejthomx, imma tant qed nibżgħu minn dawk l-emozzjonijiet li mill-ewwel awtomatikament once li ħassejnihom ridna nfittxu l-għajnuna. U naħseb li mhix daqshekk jien opinjoni tiegħi x'aktarx mhux taqblu miegħi. Naħseb li mhix daqshekk mhux li tfittex l-għajnuna hija importanti jekk hemm bżonn. Però li mal-inqas emozzjoni ma ħanix imdorrin biha ħassejn irdu nfittxu l-għajnuna. U naħseb li mhix daqshekk dejjem xi ħaġa ħelti naħseb jien. Jien naħseb li Ron ħajaqbel miegħek f'100% xili di huwa li mieli. Meta ġieli niddiskutu każijiet u ngħidlek isma' din il-koppja għadhom kif tilfu il-baby jew kemm korriment u għandhom bżonn it-terapija issa. U inti tallimni isma' l-ewwel tittati ċans li dak li jkun isib mod kif jiddilja magħha hu is-sitwazzjoni, intuh is-support, però mhux support fejn ħanidħlu aħna bit-terapija, ma nafx spjegajt sew. Eżatt. Nikwatak imma. Eżatt. Ġifieri naħseb jiena qisu għandu jkun hemm dak iż-żmien u x'hekk, jekk qisu għal kullix kien ħaġa biex ngħidu hekk, qisu nagħtu dik l-idea illi kif eżatt tħoss dik in-naqra emozzjoni jew dik titfittex li naħseb importanti wkoll huwa li anke naraw dak il-messaġġ minn fejn ġie wkoll. Jiġifieri jekk kien l-argument jekk kien adolescenti, forsi għandi l-ġenituri tiegħi ansjużi. U jiena forsi kif eżatt jarawni lili qed inħossni anzjuż jew forsi qed ngħid kemm qed inħossni mdejja issa dik xi ħaġa tippanikjahom lilhom, hemmhekk naħseb tajjeb ukoll li nifhmu aħna fil-verità. Iż-żagħżugħ it-tfal li għandna ħafna bżonn il-ġenituri jew xi ħadd li jieħu ħsiebna li għallimna fuq dawn l-affarijiet. Jiena dal-messaġġi minn fejn qed jiġu fil-verità, jiena għaliex qed inħoss għaliex kif eżatt inħoss xi ħaġa qisu mill-ewwel tippanikjani dik il-ħaġa. Għaliex qed insiba daqshekk diffiċli jiena biex naċċetta ċertu realtajiet tal-ħajja li hija normali fil-verità li jekk jien għandi eżami ħanħoss ċertu livell ta' stress. Jien niftakar meta konna mill-eżamijiet kont inħossni anzjuż u dik u l-oħra u niftakar anke l-ommi tinkwieta u kienet tgħidli anke waslet f'punt darba kienet qalt li qed tibqax tagħmel eżamijiet għax qed tiddejjaqni li qed kull meta għandek eżami qed tgħid li qed tħossuk anzjuż imma fil-verità hija xi ħaġa li mingħajr ma trid ħatoħloq ċertu sens ta' apprensioni. Issa ovvjament titgħaddi minna eżatt. Però ovvjament imbagħad tajjeb ta' min iżomm f'moħħu wkoll illi jekk dawk id-diffikultajiet ikunu qed iħallu impatt sinifikanti ħafna fuq il-functioning tal-persuna, fuq il-ħajja tagħhom. Jew forsi anke jibdew deħlin diffikultajiet oħra wkoll, forsi hemmhekk fejn il-persuna mbagħad jiddeċiedi li hemm bżonn forsi kieku jkellem il xi ħadd. Imma jekk fil-fatt kif qal is-sinjur mill-ewwel torbu l-għajnuna mill-ewwel, dik tkun qed tnaqqas ir-reżiljenza fil-bniedem allura jekk għal kull ħaġa ta' xejn torbu l-għajnuna. Għaliex naħseb anke min-nuqqas minn naħat jak stess. Hekk inti qed tfittex l-għajnuna mal-inqas emozzjoni ħassejt. Hekk meta ħatgħaddi minn xi esperjenza kbira. Isabel, x'ħadd tagħmel imbagħad? X'inhu l-pass oltrek? Inti mal-inqas problema Fitix l issa għaddejt minn dil-esperienza daqshekk kbir. Mhux qed tagħti ċans. Aħna naħsbu fit-tfal meta ngħidu speċjalment. Mhux qed nagħtu ċans li t-tfal isibu il-riżorsi fihom infushom naħseb jiena. Jiġifieri jekk jiena it-tifla tibża mill-klieb
mhux qed intija ċans tifhem f'dak l-emozzjoni u nkun magħha u xorta nispjegalet tħossok imbeżza u m'għandekx għalfejn u ħankun ħdejk jiena. Mhux qed nallima tirregolja nifisha jekk jien dejjem ħajdilha ma ġara xejn, ejja mmorru lem. Jekk jiena dejjem qed insalva naħseb hekk li qed tgħidle, jekk dejjem qed insalva l-tfal tiegħi milli għaddu minn ċertu emozzjonijiet, jien naf break-up ta' tifel li għandu 10 li għandu girlfriend jew boyfriend l-iskola u m'għadhomx jitkellmu u ġid dar u jekk jiena ħanibda ngħidu s-sassib ieħor hemm ħafna ħoss fil-baħar, dak il-ħin qed nagħmilha biex huma jħoss dik l-emozzjoni, isma li qed nifranka ħielu. Però mhux qed ngħinu jifhem dik l-emozzjoni jħossha u mbagħad nagħlmu x'għandu jagħmel biha. You're not acknowledging u. U lek naħseb jiena bħala ġenitur jew kull min kienet joħseb it-tfal u l-adolescenti hija importanti ħafna li daw l-affarijiet jesponuhom għalihom. Għaxan ovvjament it-tfal forsi hemm ċertu affarijiet illi għad hemm bżonn jitgħallmu. Imma importanti illi anka il-ġenituri stess ikunu equipped biżejjed u għabak fejn tidħol l-edukazzjoni wkoll. Tippreparhom u għal-ħajja ta' barra. Tippreparhom daqshekk. Li jibsaw. Eżatt. Sajna nemmen jerġa' f'kunċett li jgħidulu anti-fragility li nħobb nikteb ħafna fuq. Li anti-fragility hija passil oltre minn reżiljenza fejn inti dak li tgħaddi minnu qed tieħdu bħala ostaklu li trid tikber minnu. Tajjeb, mela r-reżiljenza hija li jien nibqa' għaddej anka and I bounce back. Ir-reżiljenza hija li jekk jiena kontaw għaddejt minn xi ħaġa u ġejt fej kont meta qabel ma ġid dak li ġara. L-antifragility hija li meta jiena għaddej minn żmien infatti semmitu ħafna Isabel u titkellem. Meta jiena għaddejja minn xi ħaġa, kabbarni. Jiena dak li għaddejt minnu għax sibtlu skop imma mhux jien ma nemminx li ma joqtolx isemmen. Mhux bil-fors. Tajjeb, jiġifieri jien ma nemminx li dak li tgħaddi minnu dejjem ħajkabrek. Huwa jew ikabrek, huwa inti kif tħares lejh. Mela jekk inti għaddejt minn xi ħaġa u tittieħ min, tittieħ skop, jiena għaddejt minn di għax għandi bżonn nitgħallem din lezzjoni minnha. Hemmhekk dejjem il-problema tiltaqa' magħhom li taċċetta jew le problemi fil-ħajja ħajkun hemm. Dejjem jien anke għaddi l-idea li qisu kultant taw l-aspettattiva tal-ħajja li għandha tkun tajba l-ħajja u kultant jiġru affarijiet ħżiena. Infatti kemm min jgħid għalissa sejr tajjeb ma nisħitnix għax mala jinqala xi ħaġa. Le ħajinqala xi ħaġa żgur. Għax il-ħajja możajk ta' affarijiet żminijiet naqfa għax żminijiet diffiċli. Issa inti kif ħatħares lehom u x'sens ħaddihom. Jekk m'intix ħaddihom sens, anzi ħatibda tisma' retorika mlijak innifsek kemm jien żventurata għax jiġrili li biss jiġri l-ħuti ma jiġrilhomx hekk li l-taħdejja ma jiġrilux hekk, hemmhekk inti dejjem ħatitfarijek innifsek bħala vittma. U kull ħaġa ħażina diffiċli tiġri f'ħajtek ħatibda issaħħaħ l-idea li inti xi vittma tal-ħajja, meta fil-verità mhux kulħadd jgħaddem l-istess affarijiet. Tajjeb, u laqqas hemm kwota ta' kemm ngħaddi minn affarijiet issa batejt biżejjed u allura komplement ta' ħajti ħaqni ma nerġax imbagħti għax ma tħaddimx hekk il-ħajja. Il-ħajja hija żminijiet tajbin, faċli, żminiet iktar diffiċli huma jista' jkunu lezzjonijiet jew inkella momenti li jkissruk. Ħan ikkumenta xi ħaġa fuq li qed inti, però ma nafx x'inhi l-lezzjoni li nitgħallem minnha jiena, x'semmejt li titgħallem il-lezzjoni. Jiena għadni ma nafx il-lezzjoni li nitgħallem mit-traċedja tiegħi, ġifieri ma nħoss li hemm xi lezzjoni li nitgħallem. U laqas qed ngħid lezzjoni ġifieri li il-ħajja da tpattilek ta' xi ħaġa. Le, nitgħallem minnha, għadni ma nafx irid nitgħallem minnha ġifieri. Jien naħseb ukoll li hija proċess kbir. Ġifieri ma naħsibx li xi ħaġa li ġrat li xi ħaġa llum u għadha ħanqum tnejt di jiena għenitni nikber b'dal-mod. Tajjeb, naħseb jiena hija proċess li huwa twil mhux ħażin li fil-ħajja tagħna. Kull ħaġa ngħaddu minnek mhux ħantu skop, inti stess dejtajt li l-iskop tiegħek li tgħin ħadd ieħor li tħalli memorja. Ħabba madwari. Dik jiġifieri tallimta ma kontx nemmen li hawn daqshekk, jiġifieri.
U jekk importa, naħseb tajjeb ukoll li kif iżgon qed nitkellmu naqra qabel Isabel, l-importanza li f'dawn l-affarijiet m'hemmx deadlines. No. M'hemmx deadlines, m'hemmx qisu ħin fejn jien ħanajt okej, mela wasal da żmien mela suppost. Strateġiji ġifieri jiena. Ġifieri importanti u xek. My way of coping hija differenti minn taħt ieħor inkifetlek nevita għadni nevita, ġifieri nara ritratti hekk, però niprofa nżomruħi okkupata biex nibqa' mixja u nibqa' ngħixu. Il-ħin tad-diskussjoni tagħna għaddinna wkoll qabel nagħlqu nixtieq kumment minn għandkom it-tnejn kumment qasir għal qed segwina rigward is-suġġett, relatat mas-suġġett, Ron. Jien għandi ħafna l-qalbi l-idea tal-autokompassjoni. U naħseb jien hekk forsi kelli nħalli messaġġ huwa l-importanza number one li ma naqtawx qalbna, importanti ħafna. Il-ħajja hija kif qed ngħidu mimlija diffikultajiet, ejja nagħmlu kuraġġ lil nfusna, ejja nagħmlu kuraġġ lil xulxin, ejja ħankunu ġentili ma' nfusna. U naħseb dan huwa żmien forsi iktar minn qatt qabel fejn verament bżonn li nuru dan is-sens ta' kompassjoni kemm lil nfusna kif ukoll ta' madwarna. Isabel. Jiena għal ħafna l-sinjur jiena nixtaq ngħid ukoll ovvjament ħadd ma jaqta' qalbu. Jiena bħala għajnuna sibt ħafna in-natura, għenitni ħafna li mur fil-natura u noqgħod fil-kwiet, forsi għal dak li ikun tajnuna wkoll. U nixtieq ukoll li dak li jkun kif edna matul il-diskussjoni joqgħod attent jgħid il-kummenti li jitfa' fuq Facebook faċli tikkritika jekk ma tkunx fiż-żarbun ta' dak li jkun. U m'għandkomx idea speċi kelma kemm tista' tweġġa' dak li jkun u kelma pozittiva kemm tista' tgħin lil dak li jkun. Jiġifieri jiena kelli ħafna kliem pożittiv li mnalla kienu jiġifieri għax ħafna, imma fil-kummenti weġġawni wkoll. Ġifieri dak li jkun joqgħod attent u jgħid kif qed inti speċi kieku qiegħed qudiema ħanejd l-istess kelma, jew kieku kienet oħti, jew kieku kienet tzija, jew ħanejd l-istess kelma, jew kieku kien ibni, ħanejd l-istess, irrid min jgħid l-istess ħaġa. Dak nixtieq ngħid. Ringrazzjakom. Naħseb jiena li qegħdin naqblu kollha kemm aħna li kulħadd jgħaddi minn żmien diffiċli mhux ta' kulħadd l-istess, tajjeb, u li ħareġ ħafna naħseb jiena huwa li kemm importanti nsibu skop għal dik it-tbatija li ngħaddu minnha. Għax meta nsibu skop għal dak li għaddej minnu, hemmhekk ħatejna nibqgħu għaddejjin. Ftaħna bir-reżiljenza però ddiskutejna ħafna iktar minn hekk u mxejna minn suġġett għal ieħor. Grazzi Ron, grazzi Isabel. Matthew, diskussjoni oħra għaddit. Nisperaw grazzi wkoll minn baqgħa jsegwina. Ovvjament naraw podcast ieħor x'ħanarġgħu niddiskutu fl-għaliex li jmissu wkoll.